Għaqdiet ewlenin li jirrappreżentaw eluf ta' negozji lokali, partikolarment fl-industrija tat-turiżmu u l-ospitalità laqgħu id-diskors tal-Budget 2025 bi kliem ta' tifħiru jqisu li dan se jwassal għal titjib sinifikanti f'pajjiżna mhux l-inqas favur ġid ta' kwalità akbar. L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA, l-Assoċjazzjoni Turistika Awċija l-GTA, l-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering Lejs u l-Kamra tal-Kummerċ għan-Negozji Żaru Medji li wkoll tħaddan diversi negozji fl-industrija stqarrew ma' One News li l-miżuri jsostnu l-appoġġ l-attività ekonomika b'diversi modi waqt li jimmiraw għal iżjed titjib matul is-sena li ġejja. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu fisem l-MHRA il-President Tony Zara għalilna li dan kollu se jwassal għal qabża kbira favur il-kwalità. Budget juri li se jkollna dik li ngħidulu equality leap. U allura jidher fiċ-ċar li d-direzzjoni ta' Malta se tinbidel daqsxejn illi mmorru iktar għal kwalità. Din hija xi ħaġa tajba u fil-budget naraw ukoll miżuri illi jagħtu l-ekonomija direzzjoni sostenibbli. Naraw ukoll li hemm żidiet fil-budget għall-MTA, il-Malta Tourism Authority, u dan jawgura tajjeb għax nisperaw li naraw iktar nies ġejjin minn iktar pajjiżi, speċjalment pajjiżi bħall-Amerika fejn in-nies huma ta' kwalità u jonfqu iktar. Fi stqarrija separata l-Assoċjazzjoni wkoll stqarret li l-budget joħloq bażi soda għal ekonomija reżiljenti mfassla biex tadatta u timxi l-qudiem fost l-isfidi globali inkluż bżieda fl-allokazzjoni l-Awtorità Maltija t-Turiżmu. Qalet li dan se jinċentiva lill-industrija turistika biex tiffjorixxi b'inizjattivi favur l-ambjent, l-iżvilupp tal-ħaddiema u servizzi ta' kwalità. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu għal Għawdex Joe Muscat ukoll qal li jidher biċ-ċar li l-budget jenfasizza dwar kif il-pajjiż se jkun qed jimxi fuq il-passi ta' turiżmu ta' kwalità fuq il-kwantità. Il-budget jidher li hemm enfasi qawwija sabiex il-pajjiż imur mod ġenerali għal iktar kwalità milli kwantità. U il-Ministru stess għamel enfasi preċiża fil-kapitlu dwar it-turizmu fejn enfasizza sabiex ikollna naraw li jkollna iktar nefqa mit-turist fil-pajjiż milli il-volum tat-turist. U dan is-sejjing ta' kwalità fuq il-kwantità jott ħafna għal Għawdex. Għaliex Għawdex għandu karatteristiċi uniċi li rridu nippreservaw. Allura huwa ta' sodisfazzjon għalina li nisemgħu li l-Ministru jrid jindirizza dina il-frażi ta' kwalità fuq il-kwantità. Matthew Patch mill-Assoċjazzjoni għall-Istabbilimenti tal-Catering faħħar is-sussidju li se jerġa' jingħata mill-Gvern fil-prezzijiet tal-enerġija u l-fuels u anke l-flus li se jiġu frankati mit-taxxa ta' dħul mal-140 miljun euro iżjed fil-bwiet tal-ħaddiema. Is-Segretarju tal-Ejst qal li dawn il-miżuri importanti se jsarfu f'aktar flus fl-idejn li jirriżulta f'aktar qlieħ għan-negozji lokali. Is-sussidju huwa kruċjali għal ħafna industri nominalment tal-tagħna. Dak importanti għalina li jibqa' in place. Ek Minister żball kien hemm xi tax cut ta' 140 miljun, ovvjament dan huwa disposable income għal kwalità tal-ħajja tal-popolazzjoni Maltija fl-aħħar mill-aħħar li huma sostanzjalment il-klijenti tar-ristoranti tagħna. Ġifieri iktar ma jkun hemm disposable income iktar klijenti ħajfrekwentaw l-istabbilimenti tagħna. Kien hemm Minister żball focus fuq l-skills pass ukoll li aħna bħala ACE dejjem konna favur dik l-aġenda, alla volja hemm ċert implementazzjoni tagħha li maħniex qed naqblu magħhom, però ta' min isemmi li mal-Ministru tat-Turiżmu qed nitkellmu konsistentement u qed nindirizzawhom waħda waħda. U bħalma semmejt qabel il-focus tal-turista kwalità huwa importanti ferm. Il-Kamra tal-Kummerċ għan-Negozji Żaru Medji ddiskrevit il-Budget 2025 bħala wieħed li bil-miżuri mħabbrin jagħti s-serħan tal-moħħ lin-negozji rappreżentati minnha. Philip Fenek, id-Deputat President tal-Kamra tal-SMEs, qal li dan ukoll ipoġġi lin-negozji f'pajjiżna f'vantaġġ fuq dawk f'pajjiżi oħrajn. Dika hija xi ħaġa pożittiva ħafna u importanti ħafna u hija ta' serħan il-moħħ given ukoll is-sitwazzjoni li hemm internazzjonalment. Allura din ittina vantaġġ lin-negozji li jistgħu jkomplu f'mod sostenibbli.